L-avukat ta' Jeremy Harbinson jinsab skomdu wara l-inqabba b'żewġ tikpipel dwar l-inkjesti. Harbinson hu l-espert ewlieni li fuqu bbażat l-inkjesta maġisterjali dwar l-isptarijiet. Peter Fenech, il-President tal-Kamra tal-Avukati u l-ex kap tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista, tant li kien mexxa l-elezzjoni li bija tneħħa Jidher Delija u tpoġġa Bernard Gregg, issa ma jridx iwieġeb għal fatt li qed jgħid kontra riforma li żżid il-kontabilità fl-inkjesti. U fl-istess waqt l-avukat ta' Jeremy Harbinson, l-espert li ħal miljuni. Harbinson ma jridx jersaq lejn Malta jixed u ġie kkwotat li qal li hu ma rridx li jsiru dawk il-prosekuzzjonijiet fl-inkjesta. Lil Peter Fenech saqsejnieh dwar il-fatt li hu l-avukat tal-espert li ma jridx idher il-qorti imma mbagħad jitkellem kontra riforma li trid iżżid iċ-checks and balances fuq l-esperti li jitqabdu fil-proċess tal-inkjesti maġisterjali. U weġibna hekk. Personalment jekk tħossokx komdu li titkellem dwar ir-riforma anke intiża li tindirizza l-abbużi mill-esperti, meta inti qed tirrappreżenta l-espert ewlieni Jeremy Harbinson illi ħa wkoll il-miljuni mill-inkjesta tal-isptarijiet. Mhux qed nifhem il-mistoqsija tiegħek? Peter Fenech tant kien skomtu li qal li mhux se jirrispondi. Min jista' nirrispondi l-ebda mistoqsija għaliex dik hija kwistjoni personali. Peter Fenech ftit ilu wkoll qal li ma kienx jaf bl-attakk fuq il-Maġistrat Nadine Santlija mill-Laqda Repubblika wara il din qalet li nies bħal Robert Aquilina għandhom jiġu investigati fuq leaks illegali mill-inkjesti. Il-proċess ta' riforma fl-inkjesti maġisterjali irid iżid il-kontabilità fil-proċess, bħal pereżempju li jkun hemm limitu fuq nefqa u meta dik teċċedi, it-tali nefqa trid tkun approvata mill-Prim Imħallef wara konsultazzjoni mal-Avukat Ġenerali. Ir-riforma tajt ukoll li l-esperti jridu jkunu jafu il-liġi Maltija.